Kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn il-kumpaniji Microsoft u AZEC, għaqda mhux governativa internazzjonali li għandha fera f'Malta wkoll. Dan il-ftehim se jwassal għal ħafna opportunitajiet ġodda għal studenti Maltin fl-oqsma tal-edukazzjoni, tax-xogħol u tal-intraprenditorija. Il-manager tal-Microsoft f'Malta, Adriana Nżammit, spjegat kif dan il-qbil għandu lan li jressaq aktar studenti lejn id-dinja tal-informatika u t-teknoloġija. We believe it's our next generation. There's a lot we can learn from students and also invest in them. So the partnership with ISEC basically is to roll out different programs that we have, specifically in creating opportunities and job opportunities for students in the area of education, employment. Fi 30 ċentru differenti fl-Ewropa b'aktar minn 2000 għalliem imħarreġ fuq is-suġġett, il-kumpanija Microsoft impjega madwar 19,000 persuna. Fost proġetti oħra tal-kumpanija Microsoft hemm dawk immirati lejn tfajliet u nisa. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li 70% tax-xogħlijiet f'dan il-qasam qed jingħataw lil żgħażagħ barranin. U għalhekk importanti li inizjattivi bħal dawn jingħataw ħafna attenzjoni biex bekk ikunu jistgħu jagħtu aktar opportunitajiet lil żgħażagħ u studenti Maltin u Għawċin. Iġibu liż-żgħażagħ tagħna wiċċ imwiċċ mar-realtajiet tad-dinja tal-lum fejn għandek bżonn li jkollok ħila teknika li tkompli titgħallem tul ħajtek kollha għax il-bidliet se jibqgħu jiġu, imma mbagħad anke l-ħila li tgħix f'dinja diversa, f'dinja ta' talenti minn pajjiżi differenti, fehmiet differenti.